Irid ikollok pjan fit-tul fl-enerġija u l-Partit Nazzjonalista se jkun qed iħabbar il-pjan tiegħu dwar dan fil-jiem li ġejjin. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'intervista ma' Lovin Malta. Għalhekk irridu naħsbu millum għaliex inti sakemm il-teknoloġija tal-hydrogen issir aktar effiċjenti se jgħaddu ħafna snin. Allora dak ikun pjan fit-tul possibilment, imma ma trid ikollok pjanijiet oħra li jkunu aktar immedjati u allura għandek iva enerġija alternattiva li ġejja mir-riħ. Illi allura nistgħu nħarsu leha u hemm it-teknoloġija li avvanzat ħafna f'dan l-aħħar 8 snin li nistgħu naraw enerġija alternattiva mir-riħ illi allura ma toħdilniex l-art imma għax hemm mezzi oħra kif nistgħu nagħmluha. Mistoqsi dwar x'punteġġ lill-Gvern għal mod kif immaniġġja s-sitwazzjoni tal-pandemija, Bernard Grech qal li jagħti punteġġ ta' 16 kien hemm deċiżjonijiet li ma teħdux f'waqthom, filwaqt li ta' punteġġ ta' 7.5 lil Covid Action Team tal-Partit Nazzjonalista li minkejja li m'għandux ir-riżorsi tal-Gvern ħadem ħafna ddiskuta u ħareġ bi proposti li għadda lill-Gvern. Bernard Grech tkellem ukoll dwar in-negozji li bħalissa qed ibatu. Li jużgur li l-Gvern ma jistax jibqa' l-nies jitħaq bihom. U din hija xi ħaġa li aħna insistejna fuqha u ilna ninsistu fuqha. Irridu nkunu pożittivi ma irridu nkunu wkoll realistiċi. Li inti tgħid lin-nies li ħanet ilqu niġru li business as usual li huwa ġenna hemmhekk in-nies kun qed tweġġagħhom. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern irid isib mezzi kif jinċentiva lin-nies biex jinvestu f'negozji differenti, bħal meta uża l-proposta tal-Oppożizzjoni dwar il-vouchers, minkejja li għall-bidu kien iddieħaq b'din l-istess proposta. Bernard Grech qal li jeħtieġ issir diskussjoni serja dwar il-paga minima meta pajjiżna għandu 83,000 persuna f'riskju ta' faqar. Madankollu qal li l-implementazzjoni trid issir fi żmien xieraq fl-isfond tad-diffikultajiet li għandhom in-negozji f'nofs pandemija. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem ukoll dwar ix-xandir f'pajjiżna. Is-sitwazzjoni llum hija li għandna pajjiż li huwa maħkum minn xandir nazzjonali illi qiegħed ikun partiġan. Din hija ċara llum hemm ħadd hemm barra li għandu dubju li x-xandir nazzjonali mhux qed ikun fair. U allura fiċ-ċirkostanzi tal-lum żgur li ma nistgħux niddiskutu l-possibilità li nagħlqu illum l-istazzjonijiet politiċi. Bernard Grech wiegħed li Partit Nazzjonalista fil-Gvern żgur jagħmel dak kollu possibbli biex l-istazzjon nazzjonali ikun ibbilanċjat, filwaqt li saħaq li se jkompli jaħdem biex jisaħħaħ lin-Net Television u lin-Net FM. Indeterminat li l-istazzjon tal-Partit Nazzjonalista, in-Net Television u n-Net FM inġibhom stazzjonijiet moderni aktar fejn l-aħbar tkun importanti u allura nimxu b'maturità tas-sew. Dwar l-aħħar stħarriġ pubbliku, Bernard Grech qal li hu sodisfatt bit-titjib iżda se jibqa' jistinka biex jerbaħ il-fiduċja ta' aktar Maltin u Għawċin. U għal-mistoqsija dwar x'kienet l-akbar sodisfazzjon li kellu sissa kemm ilu kap tal-Partit Nazzjonalista, Bernard Grech qal li jħossu sodisfatt meta jara l-partit jiffunzjona, jiddiskuti, jimxi l-qudiem u jiġġedded b'aktar u aktar żgħażagħ jersqu lejn il-partit, żgħażagħ li lesti jġibu t-tibdil li jeħtieġlu il-Partit Nazzjonalista.